جبارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة فالب وحدة لنا بالجسم تبنك هاي فينم المحبة فينم ميلادا امتامارين تولي امين تشفين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Roħ Vincent Bsajla u Paul Aġus. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dejn iċ-ċelebrazzjoni li l-Mulej stedinna għalija. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, li bentijek qabel ma tela is-sema, oġbu jwiet l-Ispirtu Santu lill-Apostli. Għamel li kif huma jirċivew kull xorta ta' doni ħalli jxerdu it-tagħlim tas-sema, hekk ukoll aħna nirċievu minn għandek id-doni tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li jgħadda ftit ta' żmien f'Antjokja, Pawlu telaq u katidu minn post tal-ieħor fl-art tal-Galazja u l-Friġja, iwettak id-dixxipli kollha. Wieħed ludi mill-Lixandra jismu Apollu wasal Efesu. Kien raġel jinqala biex jitkellem u għaref fl-Iskrittura. Kien mallem fit-trek tal-Mulej u kien jitkellem bħeġġa kbira u jgħallem fuq Ġesu, għat li kien jaf biss bil-Magħmudija ta' Ġwanni. Dan beda jitkellem bi klubija kbira fis-sinagoga. Priscilla u Akwila semuh, ħaduh magħhom u fissrulu it-trek ta' Alla iktar bir-rekka. Billi juri timur l-Akja, laħwa għamlulu l-kalb u kidbu lid-dixxipli biex jilkuh. Meta wasal hemm bis-saħħa tal-grazzja li kellu, kien ta' għajnuna kbira għal dawk li kienu jemmnu. U bil-qawwa kollha kien jagħlaq ħal killut quddiem kulħadd billi jurihom mill-Iskrittura li Ġesu u l-Messija. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċabċu idejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-Mulej loli u tal-biża', Sultan kbir fuq l-art kollha. Alla is-Sultan tal-art kollha. Għax Alla is-Sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Alla is-Sultan tal-art kollha. Jinġemgħu il-kbarat tal-popli mal-poplu Talla ta' Abram, għax Talla huma l-kapijiet tal-art u floli fuq kulħadd. Alla is-Sultan tal-art kollha. Jekk iġobkom inkunu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħriġt minant il-Missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-Missier. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi. Itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan ittihulkom bit-tiġbijat, għat-tasarissija meta ma nkellimkomx aktar bit-tiġbijat, imma bil-miftuħ inħabbrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi u ma jgħidulkomx li jiena nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess iħobbkom billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġej mingħand Alla. Ħriġt mingħand il-missier u ġejt fid-dinja, se nerġa' nħalli d-dinja u nmur għand il-missier. Il-kelma tal-mulej. Sejjer immur għand il-missier. Kemm hi kelma sabiħa li tagħmlilna l-kuraġġ għand il-missier. U Ġesu imur għand il-missier bil-ġisem glorjuż tiegħu. Ġesu jidher quddiem il-missier bil-ġisem uman tiegħi u tiegħek. U għalhekk kontinwament il-preżenza tiegħu fih dan il-missier hija talba kontinwa għalina biex aħna nibqgħu mgħaqudin fih, biex aħna nemmnu fih, biex aħna nduqgħu l-imħabba ta' dan il-missier. Ejjew nitolbuh il-mulej jagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħu biex l-għażla tagħna tkun għażla sħiħa u vera, biex fil-ħajja tagħna dawn il-ftit jiem li għandna narfu nikbru dejjem fl-għarfien tagħna tal-missier. U l-kelma għarfien mhijiex tant naraf lill-missier lil Alla bil-moħħ tiegħi, bl-intelligenza tiegħi, dik tenni, imma l-aktar ħaġa importanti huwa li jiena inħossni maħbub mill-missier. Kemm aħna żbaljati, meta forsi aħna nidimbu u nintebaħ li dnibt naħseb li l-missier jobodni, li l-missier se jirrabja miegħi. Inti it-tfal tiegħek meta jimirdu mhux toqgħod iżjed rejhom, mhux il-ħin kollu taħseb iżjed fuqhom u tagħmel minn kollox biex ifiequ. Id-dnub eżies hija l-marda tagħna, imma l-missier kontinwament lest li juża il-mediċina tal-ħniena tiegħu biex inaddaf id-dnub tiegħi. Jew għalhekk illum f'dan il-jum lejliet li ħan iċċelebraw propju it-tluħ, ir-ritorn ta' Kristu fih dan il-missier, għadha niċċelebraw jekk il-bambini rrit il-festa tal-Absi. Ejjew nitolbu l-mulej biex jagħtina l-Ispirtu tiegħu ħalli aħna narfu il-kobor tal-imħabba tiegħu. Huma bil-wifqa u nersqu it-talbiet tagħna. Jitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli tassew twaslilna il-kelma ta' ibnek Ġesu, l-aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek lejn kull bniedem. Nitolbuk mulej għall-gvernijiet dawk kollha li għandhom it-tmexxija tal-pajjiżi biex jarfu bil-missjoni li huma rċivew minn għandek, dik li jkunu għaddejja tal-poplu u jaħdmu għal paċi fost il-popli u mhux jaħkmu fuq il-popli. Nitolbuk mulej għatina l-Ispirtu tiegħek ħalli jżomm fina il-fidi ħajja fejk
u jenna namlu esperjenza vera ta' imħabtek. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija inti tbirek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għatihom il-qawwa tiegħek. Għamel li huma jkunu verament bennieta li fija inti tagħmmar. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Kompli jixħet mulej il-barka tiegħek fuqna li hija barka kollha imħabba. Geżwirna f'imħabtek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jota ferħin semmu friġ l-altar tijek. Jota ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġiħli jistħoqlok hawnatu. Kilon jawu it-talba taqrub li mobuk. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej, qaddes dawn id-doni u wilqa s-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Għamil li aħna wkoll li nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru bil-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewtijek mulej.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li
sem adistijek. Alleluia, alleluia. Salvatur livdeit nalkol, intlittina hayyawt maġnida. Addis Awi tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluia, alleluia. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluia, alleluia. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna ħanikbru fl-imħabba. Bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, Maria.